Fis-settur tal-films għal din is-sena diġà hemm 3 produzzjonijiet li huma konfermati u x-xogħol fuqhom mistenni jibda fil-ġimgħat li ġejjin. B'hekk l-ewwel ħielu li l-2017 se tkun sena oħra li se tħalli l-frott tal din l-industrija. Xi ħaġa li huwa konfidenti dwar għall-Kummissarju għall-Films Engelbert Grech, saħansitra mistennija tkun ukoll sena tajba għall-industrija tal-films lokali. U din is-sena se tkun tajba wkoll għal dak li jagħtu servizz lill-industrija tal-films. Se tkun tajba wkoll għall-industrija indiġena. Hemm pjanati numru ta' films lokali li se jsiru minn produtturi u diretturi Maltin b'atturi lokali wkoll. Fil-fatt il-Gvern qiegħed kontinwament jinvesti ħafna fit-talent lokali u din is-sena se nerġgħu nżidu il-fondi li jingħataw permezz tal-Film Fund. Fl-2016 inħadmu 15 il-produzzjoni internazzjonali f'Malta b'uħud issaħru id-dinja ta' Hollywood. Grech qal li l-Kummissjoni tal-Films f'Malta qed iżomm il-momentum tal-aħħar 3 snin u bi produzzjoni wara l-oħra kemm internazzjonali u kemm lokali, l-industrija ġenerat ħafna xogħol u tejbet l-ekonomija Maltija. Innotajna l-importanza li films lokali qed jingħataw mill-Kummissjoni meta mistoqsi jekk jarax żmien fejn l-enfasi fuq l-industrija lokali tissupera dik internazzjonali, Grech qalilna li jrid ikun hemm bilanċ. Il-films internazzjonali huma essenzjali sabiex l-industrija tkun sostenibbli għaliex jiġġeneraw miljuni kbar fl-industrija u minnhom nistgħu wkoll ninvestu parti minnhom fl-industrija indiġena. Fejn sa 10 snin ilu kien jiġi film wieħed kull sena jew sentejn, issa saret normali li nisimgħu b'xi direttur popolari li jażel lil Malta bħala sit ewlieni għal ġbit ta' produzzjoni. Iżda dan ma jfissirx li m'hemmx kompetizzjoni bejn il-pajjiżi li jridu jattiraw il-produzzjonijiet biex jiġġeneraw l-ekonomija. Aħna qed nilqgħu għal dawn l-isfidi dejjem qed intejbu l-inċentivi sabiex films internazzjonali ikomplu jinġibdu f'Malta u din is-sena wkoll se nintroduċu sistemi ġodda sabiex nies li jaħdmu fl-industrija issa jkollhom kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Fl-industrija għandna nies dedikati ħafna, għandna rispett kbir lejhom u qed naħdmu sabiex dawn ikomplu javvanzaw fil-karriera tagħhom. Grech innota li minkejja l-kompetizzjoni temm barra pajjiżna għandu element naturali favorih li jiggarantixxi lil Malta bħala l-għażla ideali għad-diretturi. Meta wieħed jażel lil Malta bħala filming location tiegħu se jażilna għaliex għandna l-Mediterran, għaliex għandna locations li jixbħu il-Vant Nofsani, li jixbħu l-Afrika ta' fuq, jiġifieri aħna nistgħu nikkejterjaw għal films partikolari li għandhom bżonn locations partikolari.